Meta Sidna Ġesu darba ġabar fil-qosor xi domanda x'qed jitlob Alla minnha, qal illi qiegħed jitlob il-ġustizzja, il-ħniena u l-fidi. Dak iż-żmien qed iċanfar lill-Fariżej illi qabdu fuq l-intietef u affarijiet żgħar u dettalji, allura intom qegħdin tagħtu deċmi fuq il-kemmun u x-xibt u n-nanieħ, affarijiet tant żgħar u insinifikanti, però nsejtu jew traskurajtu l-ħwejjeġ il-kbar jew l-aktar importanti tal-liġi. L-għajx inġust, ġustizzja, dominata mill-ħniena jew kumpassjoni lejn ħaddieħor, lejn mhux u da kollu magħmul fidi falla, b'afdar falla. U allura jiena llum għażilt wieħed minn dawn il-virtujiet. Il-ħniena jew aħjar il-kumpassjoni li inti tkun kapaċi tagħder lil ħaddieħor. Li taraf illi ħaddieħor jinsab b'daru mal-ħajt, jinsab miġuħ, jinsab batut, jinsab emozjonalment imkisser. U inti turi il-kumpassjoni ta' lejh. Tajjeb, jew biex neħħija għal kollox, jew neħki dak il-pis li għandu, jew għall-inqas twiesnu, tissollevaħ, tgħinu biex iġorru aktarx milli jitkisser bih. Il-kumpassjoni, meta nitkellmu modrija tajjeb, din hija virtu illi tqanqalna, illi emozjonalment iġġibna li aħna nkunu rridu nieħdu xi tip ta' azzjoni, nieħdu xi miżura pożittiva. Aktarx milli dak li jkun ngħidlu qed nissimpatizza miegħek u nibqa' fit-torri tal-avorji tiegħi komdu mingħajr ma niċċaqlaq, il-kumpassjoni iġġielni jew tagħtini motiv tqanqalni biex jiena ngħin lil dak li jkun. Pawlu meta ddiskuta il-doni diversi li Alla tagħna, infatti jgħid li xi wħud għandhom dan id-don b'mod speċjali. U eżorthom biex dawk li għandhom id-don tal-ħniena jeżerċitawh bil-ferħa. U din l-aħjar mod kif aħna nistgħu narfu nissollevaw jew inwiżnu lil xulxin, nerfaw il-tabjiet ta' xulxin għax bekk jgħidilna l-Apostlu Pawlu intom tkunu qegħdin twettqu l-liġi ta' Kristu. Daqshekk importanti. U bir-raġun Sidna Ġesu hawnhekk jislet mill-ħafna virtujiet, xieren ta' virtujiet nistgħu li l-Bibja issemmina u tirrikmandana. Però jasarhom fit-tlieta, il-ġustizzja, il-ħniena u l-fidi. Il-ħniena jew il-kumpassjoni. Alla innifsu u Alla ta' modrija ġagbu, pereżempju, fakkarna fil-każ ta' Ġob. Tafu Ġob minn xi għadda minn dik l-esperjenza ħajdula hekk sfidanti illi spiċċa b'saħħtu meqruda bil-familja tiegħu maqtula u ma kellu xejn, ġie fixxa. Però ġagbu jgħidilna li fl-aħħar mill-aħħar Alla kellu lan, kellu l-iskop li juri il-modrija tiegħu miegħu. Intom tafu il-paċenzja ta' Ġob jgħidilna fil-ittra tiegħu, smajtu bis-sabar ta' Ġob u rajtu t-tmiem jew l-iskop illi l-mulej tagħha għax il-mulej huwa kollu ħasra u ħniena. Il-mulej juri magħna ħniena kontinwa huwa kollu ħasra, kollu modrija. Fil-modijiet kollha tiegħu nistgħu nassiguraw ruħna bħalma infatti jgħid David f'wieħed mis-salmi tiegħu illi l-mulej dejjem huwa ħanin ma' uliedu. Salm 3 vers 13 jgħidilna bħalma missier tiġi ħniena minn uliedu. Hekk il-mulej tiġi ħniena ma' dawk li jibżgħu minnu. Dawk li bżgħu minnu ma' ovvjament dawk li wieġbu għall-Evanġelju ta' Sidna Ġesu u allura għandhom il-biża' tiegħu il-mulej hawnhekk qed jassigurana li hu ħen għalina,
iħenna lina billi ħafrinna ħtijietna u minn ġurnata l-oħra jibqa iħarisna skont il-ħnina tiegħu. Fatti jgħid aktar kmieni li mulej ħanin u twajjeb u bil-mod biex jadab u tat-tjieba kbira. Naħseb l-aħjar stampa jew l-istampa l-aktar impressjonanti li għandna tal-qalb ħanina tal-Alla hija propjament penġijilna Sidna Ġesu f'waħda mill-istejjer tiegħu ta' dak il-missier li kellu żewġ ċulliet u wieħed minnhom kien imqareb u telaq il-barra mid-dar ħela ġidu fajxin vergonjus u meta ġie daru mal-ħajt qal imqum u nerġa' mmur lura għand missieri. U aħna semmu ħafna stejjer ta' tfal tosti u arditi u mqarbin u x'kapaċi jagħmlu l-ġenituri tagħhom. U saħansitra nisimgħu li ma dak missier dak kaċċieħ il-barra mid-dar ma setax jissapporta iżjed. Kaċċieħ. Hawnhekk għandna għall-kuntrarju għandna l-istampa ta' Alla il-missier fil-ħnina tiegħu tat-tifel. Ħanejdu vilment. Wiċċu sfiq. Reġa' ma' lura għand missieru raħ fil-bod, kif raħ fil-bod Luqa 15 vers 20. Meta kien għadu fil-bod ħafna raħ missieru u ġietu ħniena. Ġesu kif f'din il-parabola qed jispjegana l-qalb tal-Alla. Alla li huwa dispost li jilqa' l-midinbin. Illi jaħfrilhom. Ġietu ħniena u ġera u intefa' fuq għonqu u biesu. U allura il-kumpassjoni li Alla juri, Alla dejjem ukoll jieħu azzjoni. L-azzjoni grandjuża kif Alla ħelisna mill-miżera tagħna kienet appuntu fil-libat il-libnu biex jikseb il-fidwa tagħna. Imma kif din l-istorja jgħidilna li immedjatament hekk kif il-missier laqgħu u għanqu u biesu il-missier qal l-qaddija tiegħu ġibu l-aħjar libsa u libsu ilu qiegħdu ċurkel fidu orq f'riġlejh u ġibu l-oġu l-imsemmen u waqtluh u ħaniklu u nifirħu għax dan ibni kien mejjed u reġa' ħajja kien mitluf u nstab. Hawnhekk għandna din l-istampa fenomenali tal-qalb ħanina ta' Alla. L-Bibja li meta tgħidilna li aħna allura għandna nkunu benevolenti ma' xulxin, kumpassjonali, aħfru xulxin bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. U allura il-kumpassjoni u il-modrija tagħna, is-simpatija li għandna ma' ħadd ieħor trid tkun taqbel jew aħjar tkun il-modrija ta' Alla fina espressa lejn ħadd ieħor. Dik hija l-aħjar mod kif aħna nistgħu neżerċitawha. Sidna Ġesu matul il-ministeru tiegħu għafas ħafna, enfasizza ħafna u nnifsu bi kliemu b'emilu l-importanza tal-kumpassjoni, tal-ħniena. Meta darba nserta ra funeral għaddej, żagħżugħ li kien l-uniku iben ta' ommu kif qorob lejn il-belt ra li qed jinġar wieħed mejjed u Ġesu resaq fuq l-omm vistusa u għalila la tibkix. Luqa jgħidilna illi ġietu ħniena minna. Ġietu ħniena minna. L-aħwa rridu nafu li qegħdin ngħixu f'dinja li fija ħafna sfidi, ħafna taqtih il-qalb. Ma nistgħux naffordjaw li aħna ngħixu indipendenti minn xulxin. Idu nagħtu dik l-ispalla għal xulxin. Idu nkun kapaċi nibku ma mi jibki, kemm nifirħu ma mi jifraħ. Ġesu wera din il-kumpassjoni billi l-armla infatti reġa' ta' l-bina ħaj. Imma mhux biss għandna kana każ ta' ħniena lejn individwa, lejn mara waħda. Ġesu sikwit ukoll lejn il-kotra tan-nies f'Mattew 9, vers 26 jgħidilna li xinra l-ġmiegħ tan-nies imtela bil-ħniena għalihom. Għaliex? Għaliex kienu imdejqa u mferxa bħal naċ li m'għandhomx raj. Isu kellu dik il-viżjoni li ġie fostna biex jatina ġid etern. Imma anke wkoll fil-waqt li tħallat magħna fl-istess ġisem uman bħal tagħna
ġietu ħniena minn dawn in-nies għax rom inferxin. Mbagħad qal id-dixxipli tiegħu il-ħsad ma tassew kbir, però l-ħaddiem huma ftit. Itolbu mela l sit il-ħsad. Ara kull darba meta jgħidilna illi Ġesu ġietu ħniena minn xi ħadd jieħu azzjoni. X'inhi l-azzjoni? Itolbu biex il-mulej jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu għax hemm ħafna nies batuti, hemm ħafna nies emarġinati, hemm ħafna nies li ma jafux x'inhi mħabba. Itolbu il-sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. Imbagħad ukoll għandna okkażjoni fil-Vanġelji oħra fejn jgħidilna li meta Ġesu ra l-ġmiegħ tan-nies tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom u għallimhom. Hemm ħafna x'wieħed jista' jagħmel meta wieħed jara l-nuqqas, meta wieħed jara d-dbatija, meta wieħed jara il-ġufija f'dak li jkun. Nerġa' ngħid li dan il-virtù tal-ħniena u kumpassjoni huwa prominenti ħafna, dominanti biex ngħidu hekk fil-karattru ta' Ġesu nnifsu. Ġesu li huwa xbija tal-Alla, Alla inviżibbli ġie fostna u għammar fostna u għandna rekordju ta' x'tip ta' karattru kellu. Waħda mill-karatteristiċi sbieħ li jidhru fil-ħajja ta' Ġesu hija proprjament il-kommiżerazzjoni, il-simpatija li kellu lejn ħaddieħor. Luqa 10 pereżempju, vers 33. Jgħidilna illi fi-storja oħra jgħidilna illi dan is-Samaritan illi waqa' vittma tal-briganti meta kien sejjer lejn Ġeriko, għadda l-qassis baqa' sejjer, għadda l-Levita baqa' sejjer, imma mbagħad wieħed Samaritan illi prattikament kien dawn ma kinux jitħamlu bejn xulxin il-Lut u s-Samaritani, is-Samaritan infatti waqaf. Għaliex meta rah ġietu ħniena minnu u resaq fejnu, rabatlu ġrieħi u sawwablu ż-żejt u l-imbit u qiegħdu fuq il-bima tiegħu stess u ħadu flukanda u ħasibu. Għal darb'oħra naraw illi il-kumpassjoni hija espressa f'emil tajjeb. Emil adattat għal dik iċ-ċirkostanza, għal dik l-emerġenza illi inqalat. Gwaja għalina jekk aħna naraw il-bżonn u nibqgħu jew ndawru wiċċna ta' parsi ma aħna naraw xejn. Jekk aħna rridu nservu ta' dawl u ta' melħ għal d-dinja msejkna, in-nies ta' madwarna, tajjeb irridu attwalment inkunu nies ta' azzjoni, nies ta' azzjoni. Bir-raġun l-Apostlu Pawlu fil-littri tiegħu kemm il-darba jgħidilna biex aħna nħaddmu l-fidi tagħna f'azzjoni xira. Kolossin 3 vers 12 jgħidilna ilbsu mela. Issa li inżajna l-bniedem il-qadim bil-korruzzjonijiet, bit-taħsir tiegħu, bil-moralità, bid-da, bil-gideb, bil-faħx ta' qabel, bil-moralità. Issa dak warrabni u qegħdin nilbsu l-bniedem il-ġdid. U jgħidilna ilbsu mela bħala l-magħżulin ta' Alla qaddisin u maħbubin, qalb ta' ħniena, it-tjieba, l-umiltà tal-moħħ, il-ħlewwa, is-sabar. Is-sapportu l-xulxin. Pawl qed jgħidilna investu ruħkom f'ħaddieħor. Investu ruħkom. Ingħataw għal ħaddieħor. Meta wieħed jitlef ħajtu, x'jiġrilu? Isiba. Ma min iżomma jitlifha. Dan huwa l-paradoss grandjuż tal-Evanġelju. Meta aħna nagħtu li nfusna qegħdin insibu lilna infusna. U l-aħjar mod huwa propjament kif jeżortawna, kif iqanqluna biex nagħmlu l-apostli, mhux biss Pawlu manka Pietru fl-ittra tiegħu, wara li jiddiskuta u għallem lin-nisa kif għandhom jinġibu mal-irġiel tagħhom. U l-irġiel kif għandhom iħobbu lin-nisa u jirrispettaw u jimxu magħhom bil-għaqal u bil-fehma. Imbagħad jgħid kelma waħda, sentenza waħda kemm lin-nisa kif ukoll l-irġiel. U x'inhi dis-sentenza? L-ewwel Pietru 3 vers 8 fejn jgħidilna fl-aħħar jew finalment kunu l-koll fehma waħda billi tgħadru lil xulxin. U jiena ngħid malfejn kultant jaqala t-tilwim u l-ġlied u l-battibekki illa għaliex m'hemmx din il-kumpassjoni.
Illi qed nara l-affarijiet mill-punto di vista tiegħi għax jinteressani minn innifsi biss, aktarx milli jiena rrid ħanidu hekk nidħol fiż-żarbun ta' ħadd ieħor u nara fejn qed iweġġaw. Kunu l-koll fem waħda billi tgħadru lil xulxin, tħobbu l xulxin bħall-aħwa, qalb ħanina u umli. Iva, il-virtù tal-ħniena għandu jkun mill-aktar naturali u prattikabbli għalina illi Pawlu jgħidilna aħna il-magħżulin tal-Alla. Alla għażilna speċifikament minn qabel ma nħolqot id-dinja kien jafna bisimna. Isimna huwa miktub fuq il-ktieb tal-ħajja għaliex sabiex nkunu qaddisin u bla teba' qudiemu fl-imħabba. Kif? Billi nsiru nixbuh. Billi nsiru nixbuh f'dan il-rigward partikolarment meta aħna nkunu kapaċi wkoll naħfru l-ħadd ieħor. Naħfru l-ħadd ieħor. Għaliex il-ħniena tintwera l-aħjar, il-ħniena tintwera l-aħjar fil-li jiena nestendi il-maħfra tiegħi lejn dak li jkun ukoll offendini. Mattew 18 infatti Ġesu jagħtina storja oħra minn tiegħu fejdilna illi kien hemm għaddej jew aħjar il-sir kellu dejn enormi ma sidu ħafirlu id-dejn kollu. Ħafirlu. Ingassa il-kontijiet qattaw biex ngħidu hekk. Però x'ġara dak il-qaddej ħareġ u sab wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 100 dinier, somma pjuttost ċkejkna. U ħabat għalih u qabdu minn grizmejħ u jgħidu ħallas dak li għandek tagħtini. Ara da xejn l-ironija kemm hija qed tisgarra s-sitwazzjoni. Dan għadu kif irċieva l-ħniena minn għand sidu. U ħniena astronomika, ħniena kbira. Flok ma tafaw il-ħabs fl-imkien mal-familja tiegħu. Ħafirlu. Imbagħad ma rifettaq fuq ħaġa żgħira dejn ċkejken illi sieħbu kellu miegħu. Ovvjament sħabu gżawh lill-imgħallem u l-imgħallem għadab u rħieħ fidejn il-Manigold issa kemm jitħallas id-dejn tiegħu kollu. Hekk ukoll missieri, ġistu mela ħajjiġbed issa l-konklużjoni. L-applikazzjoni. Xi tfisser din l-istorja? Hekk ukoll missieri u fis-smewwiet jagħmel ukoll lilkom jekk kull wieħed minnkom ma jaħfirx minn qalbu lil ħuh ħtijietu. Li qed jgħid dan. Il-ħniena tal-Alla murja lilna għandha tissarraf b'mod speċjali, b'mod speċifiku fil-li aħna naħfru lil xulxin, mhux inżommu fil-komma, mhux inkunu mimlin rimors, u rusa, u morr fil-qalb tagħna l ħadd ieħor imma naħfru bħalma Alla ħafrinna minħabba Kristu. Il-nies mitlufa, in-nies illi ma jarfux il-grazzja tal-Alla u ma mbedin mill-ħajja tiegħu kapaċi juru kumpassjoni bil-mod tagħhom iva, bil-mod tagħhom. Però huwa mod mhuwiex aċċettabbli. Infatti Ġesu lil-semmija tiegħu darba qalilhom intom li intkom nies ħżiena tafu tagħtu qotjiet tajba lil uliedkom. Ġifieri il-bniedem maħluqx bija tal-Alla, Alla juri ċertu grazzja komuni ma' kulħadd tant li kulħadd jagħmel xi tip ta' tjieba, però dik it-tjieba narġa' ngħid mhijiex aċċettabbli għaliex mhijiex ħieġa minn motiv pur minn tix tagħmilha ġifieri bil-ħsieb li biex tonora lil Alla u ħafna drabi ssir biex int bħalma int qed tagħmel pjaċir ħadd ieħor jagħmel pjaċir lilek. L-uniku mod possibbli kif aħna nuru ħniena ġenwina lil ħadd ieħor huwa billi nkunu assistiti mill-Ispiritu Santu. Illi difatti jammar fil-Kristjan bħala il-paraklitu tiegħu, bħala dak illi huwa l-għajnuna tiegħu. Ħalli attwalment ir-rikjesti tal-liġi huma x'inhuma jitwettqu fina aħna li ma nimxux skont il-laħam, ġifieri skont il-ġibda tagħna għad-dnub imma skont l-Ispiritu Santu.
Iva, il-Bibja tatina anke xenarju ta' każijiet estremi fejn kif nistgħu nuru l-kumpassjoni, pereżempju, litra l-Lut tgħidilna illi għandna niftakru f'dak li huma fil-ħabs. Qiskom marbutin magħhom. U f'dawk li huma maħqurin qiskom intom stess magħhom fil-ġisem. Dan ma każijiet estremi fejn sħabna li huma fil-ħabs mhux il-każ tagħna. Vera? Il-kumpassjoni tagħna rridu nurruha naħseb jiena f'affarijiet żgħar però ta' kuljum. L-affarijiet żgħar li però nistgħu nagħmlu ħafna minn dal-affarijiet żgħar ta' kuljum. U dik hija naħseb jiena sfida daqstant importanti. Lemmin se nuru kumpassjoni ovvjament lejn nies li huma mitlufa. Faċli għalina li nagħlqu ġo fostqa u għandna din ix-xirka ta' bejnietna, żgħira u ċkejkna, u għandna wkoll il-familja tagħna u daqshekk. Ma naħsibx li dik hija s-sejħa tal-Kristjan. Il-Kristjan għandu iħares u jara jilma f'ħadd ieħor persuni li hemm bżonn huma wkoll iduqu u jaraw kemm huwa ħelu il-mulej. Jesperjenzjaw il-ħnina tiegħu. Għalhekk l-Apostlu Ġuda jgħidilna li għandna nħennu għal xi wħud li qed jiddubitaw. Salvaw l-oħrajn billi taħtfuhom min-nar, ħennu għall-oħrajn bil-biża'. Fil-waqt li tobgħodu saħansitra l-libsa imtebba mill-laħam. Fil-waqt li ma nitnitzux u ma nitċabsux mill-korruzzjoni tad-dinja rridu nitħaltu ma nista' d-dinja biex nirbħuhom għas-saltna tagħna. Dak huwa wieħed mill-modi l-aktar maġġuri kif nistgħu nuru l-ħniena tagħna l ħadd ieħor. Li narfu li dawk huma nies mitlufa. U bħala nies mitlufa għandhom bżonn li jidħlu f'relazzjoni ħajja ma' Ġesu Kristu biex ikun hu l-fidwa tagħhom, biex ikun hu l-ħajja eterna tagħhom. It-tieni, ovvjament irridu iva nuru l-ħnina tagħna ma' xulxin. Ma' xulxin. Ma' nies li huma qrib tagħna, meta Pawlu pereżempju niżel Ġerusalemm biex jiddiskuti ma' l-apostoli l-oħra dwar il-ministeri futuri tagħhom, ftehmu bejniethom ebda nkwiet. Però fl-aħħar l-apostoli qalulu biss nixtiequk li tiftakar fil-foqra. U Pawlu jżid jgħid dik l-istess ħaġa jiena kont dispost, kont imħeġġeġ illi nagħmilha. L-apostoli ma rraġunawx li tieħu ħsieb il-foqra u l-batuti huwa xogħol ħajdu hekk ta' ebda importanza. Ma nistgħux ikunu kredibbli f'din id-dinja jekk aħna ħsibna biex inxandru l-kelma tagħlla u ma narfux l-uġieħ, id-debolizza, l-għajta id-disprata ta' ħafna nies li qegħdin jgħidu fis-skiet ta' qalbhom u nibqgħu bħalli kieku mhu qiegħed jiġru xejn. Iva Pawlu jgħidilna li issa li huwa l-żmien opportun ħanagħmlu l-ġid mal-bnedmin kollha, speċjalment ma' dawk tad-dar tal-fidi. Għaliex aħna nafu illi ninsabu fl-istess saltna, ninsabu fl-istess familja ta' Alla. U allura ħanħallikom b'dan il-ħsieb jagħtihulna Ġwanni l-Apostlu fl-ittra tiegħu. Fejdina li kull min ikollu l-ġid ta' din id-dinja. Huwa bniedem sta bene, għandu flus, għandu biex jixxampla. Kull min ikollu l-ġid ta' id-dinja u jara l-ħuħ fil-bżonn. U jwarrab il-ħnina ta' qalbu għalih. Ġifieri jaġixxi bħalli kieku ma jinteressax. Kif tista' l-imħabba tal-Alla tagħmmar fih? Hija mistoqsija, imma t-tweġiba hija tant ovvja li m'hemmx għalfejn titwieġeb. Biex naħu l-dubju, it-tweġiba hi kif tista' l-imħabba tal-Alla tagħmmar fih? Ma tistax tagħmmar fih.
Għaliex għax Alla huwa mħabba. Jekk Alla dak il-mezzi tom lilek biex tkun ta' barka l-ħaddieħor u li diżżar ħa ma nħobbux bil-kliem u lanqas bl-ilsien. Illi dak li kun tajdlu nadrek u tpoġġi idejk fuq spaltu u tajdlu qed inħoss għalik u nissimpatizza miegħek. Tajjeb ma mhux biżejjed. Ħa ma nħobbux bil-kliem jew bl-ilsien imma bl-emil u tassew. Imbagħad oħroġ il-għaġeb. Ġwanni jikkonkludi billi jgħid minn dan narfu li aħna tal-verità u nassiguraw qlubna quddiem Alla. Minn dan l-aġir. U ċoe meta aħna attwalment qegħdin naraw illi iva bħalma jiena rċivejt ħnina minn Alla lest li jiena nestendija l ħaddieħor. Bħalma jiena rċivejt maħfra kompluta minn Alla iva issa lest illi natija lil ħaddieħor din l-istess maħfra. Minn dan nassiguraw narfu li aħna tas-sewwa, li aħna tal-verità. Minn dan narfu u ċoe li aħna verament Kristjani, verament nies salvati. Għaliex l-Iskrittura ma tħallina f'ebda dubju illi fejn hemm il-fidi vera fi Kristu hemm il-ħidma tal-Ispiritu Santu. U fejn hemm l-Ispiritu Santu, il-frott tiegħu ma jistax jibqa' assenti, ma jistax jibqa' nieqes. Dak il-frott tiegħu jidher. U ċertament se jidher skont dik il-lista li tagħna l-Apostlu Pawlu, il-frott tal-Ispiritu huwa l-imħabba, il-ferħ, is-sliem, il-ħlewwa, it-tjieba, il-manswetudni, ir-rażna fuq nafusna. Daħwa appell sempliċi tajtkom dal-għodu. Sabiex aħna ma ninsewx dak li huwa importanti, kruċjali. Faċli infetqu bħalma għamlu l-Farizej, faċli ngħidlek ħaniġi naqlalek is-sifja minn għajnek, però mbagħad qiegħed infalli f'aspetti maġġuri oħra tal-liġi tagħna. Il-liġi tagħna hija l-liġi tal-libertà. Alla qed jgħidlek għamel il-ġid, kun kumpassjonali, għader, kun ħanin mal-proxmu tiegħek skont l-opportunità illi jiena natik. Jew nkunu għajnina miftuħa għal dawn l-opportunitajiet, għal dawn l-okkażjonijiet li ħafna drabu ma ovvju qudiem għajnejna. U bekk nkunu qegħdin nwettqu il-liġi ta' Kristu. Amen. Sweet the sound that said